Investigazzjoni li saret mill-ġurnal awtorevoli Wall Street Journal turi li Steward Healthcare ħalsu xejn anqas minn $250 miljun lil kap eżekuttiv tagħhom Ralph Della Torre waqt li l-kumpanija kienet f'xifer falliment inkluż f'pajjiżna. Skont dokumenti li nataw bħala parti mill-proċess biex il-kumpanija tkun dikjarata uffiċjalment falluta, Steward stess ikkonfermaw illi kien hemm flejjes kbar li daħħal fil-but is-CEO tagħhom. Apparti minn hekk il-Wall Street Journal żvela kif waqt li għaddej il-proċess biex Stewart tbieħ 30 sptar li għandha fl-Istati Uniti, Ralph Della Torre kien f'Pariġi igawdi l-Olimpjadi. Della Torre huwa l-istess persuna illi għandu yacht ta' 40 miljun, dajsa ta' 15 miljun, dar lussuża ta' 7 miljuni f'Dallas, ranch mifrux fuq 2000 tomna art, kif ukoll żewġ private jets. Inċidentalment jew le, Ralph Della Torre kien kiseb sem maġġoritarju fi Steward Healthcare eżatt malli Robert Abela laħaq Prim Ministru fl-2020 u minn dakinhar is-sitwazzjoni kompli tiddeġenera kemm fl-isptarijiet Amerikani kif ukoll f'pajjiżna fejn baqa' ma sar l-ebda investiment kif kien imwiegħed. Il-qrati Amerikani għaddejjin bi proċeduri kriminali fil-konfront ta' Steward Healthcare fil-waqt li f'pajjiżna għandna diversi politiċi u uffiċjali għoljin fosthom l-ex Prim Ministru Joseph Muscat illi tpoġġew taħt akkuża brabta ma' din is-serqa tal-isptarijiet. Intant il-gvern ta' Abela għadu sa issa ma ġabx lura mqarċenteżmu mill-flus il nsterqu minn dan id-dile. Stewart min-naħa tagħhom kienu fetħu proċeduri ta' arbitraġġ. Aktar kmieni dan ix-xahar il-Partit Nazzjonalista appella minn sentenza li ngħatat bħala parti minn proċeduri sabiex l-avukat tal-Istat jieħu azzjoni u ma joqgħodx jistenna l-ordni tal-Prim Ministru.